Nilqawkom għal din l-attività tal-Għaqda tal-Malti li hija parti mill-Festival tal-Ktieb fuq il-Campus li organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum għandi miegħi l-Kap ta' Dipartiment tal-Malti, Dr. Michael Spaniol, u flimkien se nitkellmu dwar is-sit elettroniku li għadu kemm nieda d-Dipartiment tal-Malti li huwa ħażna diġitali qed insejħulu aħna għandu tant informazzjoni dwar oqsma differenti tal-Malti, malti.mt jismu l-portal. Nilqak magħna, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna din l-intervista u nixtieq nibda billi nistaqsik minn fejn ġiet l-idea għal dan il-portal. Grazzi ħafna lilek Sefora tal-istedina u lill-Kunsill tal-Ktieb ta' din l-attività. Għax naħseb hija importanti ħafna li nitkellmu fuq dal-proġetti li tisiru. Mela, Malti.mt kif qed inti huwa portal li jiġbor ħafna riżorsi marbutin mal-Malti, ma' riċerka tal-Malti. Jiena kultant inxebħu ma' mużew diġitali, dil-metafora użajta diġà drabi oħrajn. Għax hekk nimmaġina ġifieri mużew b'ħafna swali differenti u tidħol f'sala u tiltaqa' ma' riċerka għandha x'aqsam ma' dialetti u tidħol f'sala oħra tiltaqa' ma' riċerka għandha x'aqsam ma' terminoloġija, tidħol sala oħra u tara daqsxejn intervisti jew riċerka marbuta mal-istorja tal-lingwa mal-istorja tal-Malti. L-idea tal-portal speċi nibtet. L-għunet minn dawl ħafna proġetti li għanna bħala Dipartiment tal-Malti, mux biss il-Dipartiment tal-Malti waħdu, ma anke f'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħrajn. Ġifieri l-iktar naħdmu ma' pereżempju l-Kunsill Nazzjonali tal-Isim Malti, l-Akkademja tal-Malti, l-Għaqda tal-Malti wkoll xejn importanti, imma anke entitajiet fl-Università bħall-Istitut tal-Lingwistika, pereżempju, Teknoloġija tal-Lingwa. U l-idea li niġbru flimkien daw il-ħafna inizjattivi, daw il-ħafna sforzi importanti li qed isiru fuq il-Malti. U mbagħad hemm lan sekondarju ġifieri, apparti l-għan primarju li niġbru r-riżorsi, hemm lan sekondarju li nżidu l-preżenza tal-Malti online. Kif nafu, siti bil-Malti ma tantx insibu le għax qegħdin hemm ftit nies, u naħseb l-importanti ħafna fid-dinja tal-lum li apparti il-ktieb bil-Malti huwa b'saħħtu ħafna. Imma naħseb importanti li il-ġurnata riċerkaturi kienu qed jaħdmu fitxu online l-iktar ħaġa faċli li jagħmlu, allura importanti li jkun hemm riżorsa hekk. U qisu jekk ma tkunx online ma teżistix kważi. Minix ngħid li ktieb mhux importanti, assolutament. Imma naħseb irid ikun hemm dis-sinerġija bejn il-karta u l-online, naħseb irridu mmorru nimxu ħafna aktar dik id-direzzjoni. U xi kemmilkom taħdmu fuq dan il-portal ġifieri għandu ħafna informazzjoni qisu mera tax-xogħol ta' dipartiment fil-verità. Diffiċli wieġibha il-mistoqsija għaliex għax ġifieri nista' ngħidlek kemm ilna naħdmu fuq is-sit biex nibnu s-sit innifsu. Qisu bej wieħed uħor sena. Imma dan mhux riżultat ta' ħidma ta' sena, huwa riżultat huwa frott ta' riċerka li la ssir fejna 10, 12, 13 sena jew iktar. Għaliex għax fil-portal kif jistgħu jsegwu min qed jismana, hemm riċerka proprjament anke ħafna iktar minn hekk, jiġifieri għaliex għax hemm riċerka li kienet issir pereżempju minn Giuse Aquilina u Giuse Cassar-Policina qed nitkellmu fuq 50-60 sena ilu. Verament mera tad-Dipartiment tal-Malti u lilin ukoll, imma jiġifieri tad-Dipartiment tal-Malti minn żmien Aquilina. Mill-bidunet kważi ġifieri li qed nipprovaw nagħmlu huwa li dik ir-riċerka li saret matul is-snin niġbruha post wieħed li mbagħad importanti li mhux la darba ġbarnija waqaf, dan mhux sit li l-estejni hu ħareġ qisu bħal ktieb le ħalaqt il-qoxra u ħareġ, imma pratikament kull ġimgħa nibqgħu nżidu nibqgħu naġġornaw. U parti kbira minn dawn l-aġġornamenti u l-iżviluppi kontinwi huma l-istudenti bla dubju. U naf li l-istudenti għenu ħafna fir-riċerka li hemm fuq dan is-sit. Tispjegalna ftit l-involviment tal-istudenti għaliex id-dipartiment ħass li kien importanti li involvihom anke bħala riċerkaturi għax ovvjament l-istudenti huma riċerkaturi il-ġodda biex ngħidu hekk tal-Malti. Mela, ir-riċerka minn min issir mill-letturi tad-dipartiment, naturalment, imma ħafna riċerka importanti ssir mill-istudenti u mill-gradwati, ġifieri l-istudenti li jkunu gradwaw. U għandna dik nagħtuha importanza ħafna, ġifieri nagħtu importanza kemm ir-riċerka li ssir jisu riċerka ngħidilha jiena ta' bil-fors, ġifieri ta' bil-fors qed nifhem biha it-teżi pereżempju, eżatt. U hemmhekk ġifieri jkun hemm riċerka importanti li allura titla' fil-portal. Imma mbagħad hemm riċerka oħra li ssir fi proġetti differenti li d-dipartiment għandu.
id-dipartiment jisu kull sena jkollu 7 jew 8 proġetti iffinanzjati mir-Research Seed Fund tal-Università fuq temi differenti ħafna, ġifieri mit-terminoloġija, sa tradizzjoni orali, sa oqsma marbutin mal-letteratura, mal-lingwistika, u il-proġetti jikkoordinaw mill-letturi. Imma dejjem bl-involviment tal-istudenti jew tal-gradwati tad-dipartiment. L-għalina huwa importanti ħafna għax il-riċerka jiswu tibda minna il-letturi, imma mbagħad jiġifieri ħallu fidejn il-futur tal-riċerka bil-Malti tal-Malti hija mhux fidejna insomma, fidejn ta' warajna. U proġett importanti ħafna u li il-kom ftit snin għaddejjin fuq issa huwa tradizzjoni orali li tant importanti għandu paġna tiegħu fuq Facebook ukoll, jiġifieri min qed isegwina jista' ifittex il-paġna tradizzjoni orali fuq Facebook u jsib ix-xogħol kollu li għamiltu hemmhekk. Tkellimna ftit fuq dan il-proġett ilu għaddej numru ta' snin, bdejtu naħseb b'taħdidiet u xekk dwar oqsma differenti ta' tradizzjoni orali u issa kollox miġbur propju fuq il-portal. Tkellimna ftit fuq. Iva, ara, tradizzjoni orali tfisser żewġ kelmiet jgħidu kollox, li qed ngħidu dak li nirtu, it-tradizzjoni, dak li huwa tagħna, id-drawwiet tagħna allura. Imma bil-fom orali. Allura qed nitkellmu fuq il-ħrejjef, fuq il-leġendi, fuq iċ-ċajt, għax dik hija wkoll hija parti mit-tradizzjonijiet li għandek formula partikolari kif tgħid iċ-ċajta u tibqa' tintiret. Il-ħaġa moħġaġa, it-taqbil ta' tfal, it-taħnin, ġifieri l-alabajs dawk il-ġenituri normalment l-ommijiet u n-nannijiet jagħmlu lit-trabi. Ġifieri dan kollu ħafna iktar huwa fil-qalba ta' dal-proġett. Dal-proġett li tajjeb ngħid huwa jien nagħti sem żgħir imma l-koordinatur ewlieni huwa l-Professur Adrian Grima. U mbagħad hemm numru ta' nies oħrajn kull ma jmur jikber dan it-tim, imma naħseb importanti ħafna li nsemmi Liljani Kaxkembri Fava li hija sinsla tal-proġett tagħmel ħafna xogħol. Imbagħad hemm nies oħrajn, jiġifieri hemm riċerkaturi stabbiliti bħal Giusy Gatt pereżempju, jew Michael Deguara. Kien ikollna kontribut ħafna ta' Marlene f'Istitut Kirkop li ħallitna s-sena li għaddiet, imma anke ta' studenti ta' żgħażagħ bħal Daniel Bezzina pereżempju, wieħed li jagħti kontribut kbir fil proġett. U sa mill-bidu li provajna nagħmlu kien dan li niġbru dak li hemm. Janika speċjalment għamel ħafna xogħol f'dan is-sens, jiġifieri tiġbor ir-riċerka li saret, għax ir-riċerka fuq dan il-qasam ma bdietx minnha, le kien hemm ħafna riċerkaturi importanti, jiġifieri kien hemm Anton F. Attard pereżempju l-iktar fuq Għawdex, fuq dawn it-tradizzjoni f'Għawdex. Kien hemm Giuseppe Cassar Pulicino, Guido Lanfranco, Marlene Mifsud Kirkop u George Mifsud Kirkop. Ħadmu ħafna fuq qosma differenti mill-lana sal-ħrejjef sa qosma differenti. U allura l-ewwel ħaġa li għamilna kienet li niġbru dak li hemm. U min jidħol fis-sit, fil-portal u jidħol fit-taqsima ta' tradizzjoni orali jista' jsib żewġ affarijiet partikolari, jista' jsib il-bibliografiji ta' daw il-protagonisti li ħadmu fuq dawn ix-xogħlijiet. Jiġifieri nista' nidħol fit-taqsima ta' Guido Lanfranco jew fit-taqsima ta' Anton F. Attard u nara x-xogħlijiet li jagħmlu. Sa ssib x'sar. Eżatt. Imma mbagħad hemm il-parti l-oħra li hija mhux bl-isem ta' min ħadem fuq dak il-qasam partikolari, imma skont it-tema, skont l-oqsma. Ġifieri nidħol fit-temi u nara fejn jiena, jekk nidħol fil-ħrejjef pereżempju, nara min nagħmel riċerka fuq il-ħrejjef jew x'hemm miġbur fuq il-ħrejjef. U dan huwa importanti ħafna l min qed jagħmel ir-riċerka mhux hekk għax inti qabel pratikament kien kollox sparpaljat, imissa bis-saħħa tal-portal qed niġbru flimkien. Dik l-ewwel parti, it-tieni parti hija li nkomplu nżidu magħhom. Jiġifieri il-proġett mill-bidu ħadem fuq dawn iż-żewġ binarji li niġbru dak li hemm, għax importanti li nkunu nafu x'sar minn qabilna. Imma li nkomplu magħhom. Allura pratikament jisu qabel l-imxija kien ikollna taħdita tal-inqas waħda fix-xahar ġieli iktar minn waħda fix-xahar. Din il-librerija stess ħafna drabi. Iva, vera f'dan il-post konna nkunu nimmissjaw. Kien ikollna kellima li jitkellmu dwar xi qasam ta' tradizzjoni orali, min ikun għamel xi riċerka, min ikun għamel xi ġbir. Riċentement għamilt waħda online ukoll u xek fuq it-taqbiliet fil-fessi jekk Iva.
Ġifieri hemm xorta daqsxejn ta' tkomplija b'dak issa qed il-mod. inkomplu, mhux eżattament l-istess, għax il-gost li meta tkun niltaqgħu f'post wieħed kien ikollok ħafna interazzjoni, ħafna Eżatt. mistoqsijiet, imma l-online itina mod kif inkomplu b'xi mod. U kif qed tgħid inti, wieħed mill-oqsma li bħalissa qed niffukaw fuq huwa it-taqbil tal-festi, ġifieri l-kwartini li waqt il-festa bħalissa festi m'għandniex, allura qed niċċelebrahom tal-mod hux dak li jkun jitla' fuq l-ispallejn, fuq l-ispallejn u jibda jgħanni daw il-kwartini ħafna drabi biex jew biex ifaħħar lil patrun il-festa, jew daqsxejn tal-pika li huwa element jitzika lill-każin li jieħor. U issem kollox miġbur fuq is-sit, ġifieri min ifittex jista' jsib daw it-taħdidiet naħseb kollha li saru għax kienu jiġu filmjati u x'hekk u jista' jsibhom miġburin fuq is-sit. Għana nippruvaw ħafna kull attività li nagħmlu niffilmjawha għall-posterità ġifieri biex tibqa' hemmhekk u dak li jkun jista' jidħol fis-sit jew biex jara l-artikli daw li semmejna l-istudji, il-kodba ta' dawk li ġew qabilna. Inkella biex isegwu daw it-taħdidiet li qegħdin insomma qegħdin niffilmjaw. U qed insemmu qed tangent din daqsxejn, qed insemmu l-affarijiet li ġew studjati qabel. Tajjeb insemmu wkoll fuq is-sit hemm miġburin il-lista ta' teżijiet kollha li saru tal-istudenti fid-Dipartiment tal-Malti minn żmien twililu naħseb mill-bidu tad-dipartiment forsi. Iva, mill-bidu. U taġġornawha kull sena din u x'hekk. Eżatt. Jiġifieri min ifittex anke studenti forsi li għadhom qed ifittxu fuq ix ħajstudjaw fuq ix ħajfukaw fit-teżi tagħhom jistgħu jsibu din il-lista u jaraw x'sar qabel. Din hija parti importanti ħafna mill-portali, ġifieri li niddokumentaw dak li sar. Se jekkux fit-tradizzjonali, jekkux fit-teżijiet, jekkux pubblikazzjonijiet tad-dipartiment ukoll. Pereżempju d-dipartiment għandu minn żmien il-professur Aquilina il-Journal of Maltese Studies. Jekk tidħol fis-sit u fit-taqsima tal-Journal of Maltese Studies tara sa mill-ewwel pubblikazzjonijiet hemm tabella li hija li tista' tfittex dejjem għandek il-fittix hemm is-search button tidħol, tikteb fejn fjena pereżempju tikteb Dunkarm u tara l-artikli jew li kiteb Dunkarm jew li nkitbu dwar Dunkarm. U daw disponibbli online ġifieri il-Journal of Maltese Studies huwa disponibbli. Issa hemm xi riżorsi li qegħdin mela meta inti tara l-lista tal-riżorsi li hemm ħatara li xi wħud ikunu markati b'kulur differenti. Dak ifisser li tista' tafas fuqhom u taqrom, allura għandek aċċess mill-ewwel għall-artikli. Ħafna drabi dawn ikunu artikli antiki li għadda żmien fuqhom. Artikli li ġew pubblikati fl-aħħar snin aktarx ma jkunux online. Għax kun hemm kwistjonijiet ta' drittijiet tad-djar tal-pubblikazzjoni u x'naf jien. Tajjeb, u proġett ieħor importanti apparti tradizzjoni orali huwa ta' terminoloġija u x'hekk. Naħseb li dan il-proġett huwa msejjes fuq it-teżijiet tal-istudenti. Tista' tispjegalna ftit x'inhu dan il-proġett u kif beda forsi u kif għadu għaddej. Ir-ruħ ta' dal-proġett huma l-istudenti bla dubju. Id-Dipartiment tal-Malti ilu mill-bidunet meta nitkellmu fuq is-sittinijiet jiġifieri jew anke qabel kultant. Jimmexxi teżijiet dwar it-terminoloġija. Terminoloġija ħafna drabi ta' osma tradizzjonali, ta' snajja tradizzjonali. Ġifieri nitkellmu pereżempju fuq Mastru Daxxa. Eżatt, il-klim tal-Mastru Daxxa, il-klim tal-bidja. Imma anke osma oħrajn jiġifieri l-bizzilla, l-imbit, is-sena tal-imbit. Iva, tal-festi. Tal-naħseb tal-knejjes hemm ukoll. Iva, tal-knejjes. Hemm ħafna. Hemm ħafna osma, imma mhux biss snajja tradizzjonali, anki kif naqbad ngħid isu ħafna suġġetti taħt il-kappa tax-xemx, ġifieri hemm pereżempju fuq il-mart, kif nitkellmu dwar il-mart u s-sintomi, kif nitkellmu dwar ix-xar, ġifieri l-istili tax-xar, il-qatat, l-għodda li tuża biex tagħmel xar. Il-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ iva, il-ħwejjeġ l-ilbies. Ġifieri mhuwiex affarijiet biss tal-passat biex ngħidu hekk, imma dak kollu li nużaw fil-konverzazzjonijiet ta' kuljum. U ħafna mix-xogħol isir kif qed inti b'teżijiet, ġifieri jkun hemm teżijiet ħafna drabi tal-BA imma ġieli anki tal-MA. Li fihom l-istudenti jagħmlu intervisti man-nies tas-sena, man-nies tal-qasam. Ġifieri naf jekk saret teżi dwar it-terminoloġija tal-iskarpan, kellek studenti jew studenti skont il-każ li marru jintervistaw numru ta' skrapan minn lokalitajiet differenti għax dik hija importanti wkoll. Xara kif dvarja. Iva, x'kultant it-terminoloġija li tintuża fejn fraħal mhux bil-fors tintuża fraħal ieħor. Id-differenza ħafna darbi naraw bejn Malta u Għawdex imma mhux biss. U nippruvaw niġbru l-kliem, niġbru l-frażijiet. Meta ngħid il-kliem m'iniex ngħid biss in-nomi, ġifieri fejn jiena. Jekk inti semmejt tal-Mastru Daxxa.
ma niġbrux biss l-odda li hija importanti l-martell, it-tnalli jew x'nafien, imma anke l-verbi. Ġifieri l-azzjonijiet xi jagħmel mela tixkatla, jinnafet, il-verbi li jużaw jew l-aġġettivi ġifieri li jagħmel kif jiddeskrivih, xi juża biex jiddeskrivi. U nippruvaw niġbru kemm jista' jkun minn dawk it-termini. Imbagħad f'dawn l-aħħar 4-5 snin kellna proġett, għandna proġett li huwa koordinat mill-professur Manuel Mifsud, minni u minn Dr. Olvin Vella. U li nagħmlu hu bis-sem ta' numru ta' gradwati f'dal-każ tal-Malti. Nista' nsemmi tnejn li jaħdmu ħafna fuq dal-proġett lil-Dwayne Ellul u lil Michael Farrugia jaħdmu ħafna f'dan il-qasam. Bażikament ġbarna daw it-termini kollha li qabel kienu sparpaljati, kienu mferxin fit-teżijiet, jiġifieri qabel x'rid tagħmel inti biex tfittex terminu rid. Tmur il-librerija u tfittex it-teżi u wieħed toqgħod it-terminu. Issa x'qed nagħmlu daw it-termini kollha bil-mod għax nitkellmu fuq eluf ta' termini iva. Qed inpoġġuhom f'database waħda biex jekk dak li jkun jikteb ħanatik eżempju banali, jekk dak li jkun jikteb il-kelma musmar, mela titlalu l-ewwel fil-qasam tal-mastru daxxa, il-musmar dik it-tifsir. Imbagħad titlalu fil-qasam tal-mediċina, musmar li titlalek fil-ġilda le. U mbagħad fejn fin jitilawlek l-imsimer tal-qronfol meta nitkellmu fuq riċetti partikolari. Ġifieri jekk tfittex fid-database li hemm fuq Malti.mt. Eżatt. Allura daqsxejn simili tal-MLRS jekk mhux sejra żball. Jixbħu, imma waqt li l-MLRS għal mhux familjari miegħu l-MLRS huwa korpus huwa ġabra kbira tal-Malti użat fuq osma differenti. Ġifieri nista' nikteb il-kelma fejna fina musmar ħana nibqa' ma l-istess kelma u nara ftit kif qed tintuża fil-gazzetti, fil-Malti legali, fil-Malti letterarju, eċetera. Hawnhekk differenti għaliex għax meta nikteb il-kelma musmar qed ikolli d-definizzjoni tagħha, ġifieri l-ewwel nara kif tiġi bl-Ingliż. Mela nara li fil-qasam tal-mastru daxxa tiġi nail, ma fil-qasam tal-ġilda tiġi boil, pereżempju, u nibqgħu sejrin hekk. Imma wkoll ikolli d-definizzjoni bil-Malti, ma għandi d-definizzjoni bl-Ingliż. Bil-Malti għandek daqsxejn iktar spjega jiġifieri. Barra minn hekk għandi l-varjanti. Ġifieri aħna nafu li kemm il-darba ikoll iktar minn kelma waħda għall-istess oġġett jew l-istess azzjoni. Ġifieri ħanati eżempju. Jekk qed nitkellmu fuq il-bidja u qed nitkellmu fuq il-karrotti, nafu wkoll dawk jisejħu sunnarija pereżempju, jew l-antiporta pereżempju, il-mastru daxxa jagħmel l-antiporta, ma f'xi bnadi ta' Malta dik tissejħ il-boxla. Allura dawk qegħdin imniżżin ukoll hemm dawn il-varjanti. Varjanti li jistgħu jkunu kif qed ngħidu dawn ngħidulhom varjanti lessikali, ġifieri għandek kelma differenti. Imma ġieli jkollna wkoll varjanti fil-forma, ġifieri fejna fien qed nitkellmu fuq l-ilbies, nafu li ċintorin, min jgħidu ċinturin, le, dawk ukoll nirreġistraw, mhux huma importanti. Barra minn hekk għal xi joqsma qegħdin bil-mod il-mod gradwali sewa inżidu l-istampi u l-filmati. Jiġifieri pereżempju hemm bħalissa dak li jkun jista' jfittex il-kelma darsa u jara li darsa apparti t-tifsira li nafu ġilew t-tifsira li nafu s-sinna hija parti mill-muftih, il-muftih l-antik għandu parti li tkun qisha darsa. Minn hemm ġiet. Eżatt, u allura inti tidħol fil-kelma darsa tara hemm vleġġa li tara li tratta muftiħ għax illum il-ġurnata iż-żgħażagħ mhux bil-forsi jkunu attraw muftih, le jkunu jafu l-kelma mhux bil-forsi jkunu jafu eżatt xi jfisser. Imma jaraw mbagħad il-parti differenti tal-muftih xi jsejħu għax tiskanta għandna isem għal kull parti. Ġifieri di mhux bil-forsi hija kelma ta' kulħadd, imma f'dal-każ hija maħuda mill-qasam tal-ħaddiet. Il-ħaddiet li qed jagħmel l-infitaħ għandu bżonn kelma għal kull parti tal-muftih u jispjegalna. Xi kultant għandna wkoll filmat. Kont se ngħidlek jidhirli li rajt xi filmat ta' nsejt x'kien, però kien hemm bniedem tas-sena qed jispjega ħaġa sabiħa ħafna x'għandek il-viżwal u għandek il-persuna mfissa li tuża dan il-kliem qed tispjega jistess. Jiġifieri m'intix tara miktuba qisu maqluha barra mill-kuntest, imma tisma' n-nies tas-sena jispjegaw waqt li tispjegaw għandek it-terminoloġija wkoll, it-termini ħirġin hemmhekk. Ekku. U proġett ieħor terminoloġija proġett sabiħ ħafna u nafu li għadu qed jikber huwa utli immens għal riċerkaturi u għal kulħadd fil-verità. Jekk nista' nżid ħaġa żgħira. F'dit taqsima, apparti t-termini ġifieri dak li jkun jista' jikteb kelma u jara kif tintuża f'dak il-qasam. Għandna parti oħra li hija juħsiba John Paul Grima. Issa, din hija issir f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti.
X'qed nagħmlu hawnhekk? Qegħdin niġbru ir-riżorsi terminoloġiċi, ġifieri il-kodba, l-artikli, il-filmati, il-websites li b'xi mod jitrattaw it-terminoloġija. Mela, jekk jiena interessat fit-terminoloġija għandha x'taqsam mal-baħar, nidħol f'din it-taqsima u nara x-xogħlijiet li nkitbu dwar il-baħar u nista' nara minn aspett lessikali. Eżatt, ġifieri nara xogħlijiet li jagħmlu pereżempju ħadmu fuq il-ġabru l-ismijiet tal-ħut, xogħlijiet li ġabru il-partijiet tad-dajjes, xogħlijiet li naf ħadmu fuq is-sajt, sewa s-sajt kollu li għandu x'jaqsam mal-baħar. Allura jekk jiena student li tnagħmel riċerka, jekk jiena traduttur, li għandi bżonn infittex fejn fina xogħol li sar dwar il-molluski bil-Malti. Nidħol hemmhekk nikteb molluski u nara min ħadem dwar il-molluski fil-Malti. Imbagħad immur infittex niġborhom li din hija riżors importanti. Mhux biss għal min ikun qed jagħmel ir-riċerka, imma anki għalina li nkunu qed infasslu strateġija fuq terminoloġija, xiġifieri. B'dan il-mod aħna qegħdin nibnu mappa, jiswanna inventarju ta' riżorsi terminoloġiċi. Allura nafu li fuq il-sajt, per eżempju, hemm xogħlijiet li ġabru l-ismijiet tal-ħut, ta' mir, eċetera. Imma fejn fina fuq il-bizzilla kull ma għandna xogħol wieħed jew tnejn. Jew fuq il-mastru daxxa kull ma għandna teżi u forsi xi kitb oħra. Allura nafu li hemmhekk iridu naħdmu iktar. Tara x'jonqos li jsir. Mbagħad ir-riċerka li ssir mill-istudenti allura ma ssirx tistajt bla doċ kif ġiġi, imma ssir mod strutturat għax nafu qed nattakkaw dawk l-oqsma il-lakuni iva nippruvaw nimlew il-vojt u anki jekk hemm xi snajja li bil-mod il-mod qed imutu mewta naturali għax fejn fina l-iskarpan ma tantx għandna bżonn jew nfittxuh iktar milli bżonn dak raġun. Allura ejja ħanintervistaw ma ħaniġbdu terminoloġija qabel ma titlaqna. Tajjeb. U semmejna l-mappa. Jekk wieħed imur fuq il-taqsima ta' dialetti fuq is-sit isib mappa. U jista' jafas fuq lokalità partikolari u jisma' kif il-persuni jitkellmu f'dik il-lokalità ħaġa sabiħa ħafna meta skoprejta vera ħadd gost għax affaxxinajt ruħi. U qed nitkellmu fuq id-dialetti naturalment. U jidher li hemm ukoll dialetti kif kienu mitkellma qabel hemm intervisti ma' nies jidher li fis-sebgħinijiet, korreġini jekk sejra żball, u dialetti llum. Tgħidilna ftit fuq dal-proġett. Naħseb dan huwa kollaborazzjoni mal-Istitut tal-Lingwistika u xejn. Tajjeb. Ħallejtek titkellem tajt nifsi tantana jaqtgħolek nifsek ukoll għandna proġett. Vera għandna proġett hija. Li taqsima l-qalbi mod partikolari għax xina naħdem fuq din taqsima. Mela, parti importanti mir-riċerka li nagħmlu hija bħala dipartiment flimkien mal-Istitut tal-Lingwistika hija fuq id-dialetti. Dialetti ta' Malta u Għawdex. Issa, u kif qed inti hemm dil-kontinwità, ġifieri għandna dil-mappa interattiva u jiena nista' nidħol fejn fina fuq is-siġiewi, fuq iż-żurri, l-arb, l-asri, bil-mod il-mod inżidu anke ħażebbux sewali ma tieħux għalik inti sewa u żebbuġin u anke lokalitajiet oħra. U tista' jew tismagħhom jitkellmu bid-djalett tal-lum. Sewa, għax din ukoll interessanti, ħafna nies jaħsbu li d-dialetti spiċċaw. U għadhom jintużaw fost iż-żgħażagħ ukoll importanti li ngħidu. Ukoll, u mhux għawdex biss. U tista' tismagħhom hemmhekk kif huma llum. Imma li hemm interessanti huwa tista' tqabbilhom ma kif kienu fis-sittinijiet u fis-sebgħinijiet. Għaliex? Għax Giuseppe Aquilina kellu proġett mal-Università ta' Leeds dak iż-żmien. Kienu joqgħdu jduru ħafna rħula ta' Malta u Għawdex. U jiddokumentaw id-dialetti ta' dak iż-żmien. Kienu mhux huma biss ta' kellhom tim naturalment magħhom dak iż-żmien. Imma li hemm interessanti kienu jduru ħafna rħula, jintervistaw in-nies. Ħafna drabi jitkellmu dwar is-sena tagħhom. Jew dwar ħajjithom, xi aspett ta' ħajjithom, jew dwar xi okkażjonijiet jinnaf dwar l-iminarja pereżempju dwar x'kienu jagħmlu fl-aħħar tas-sena jew fl-ewwel tas-sena u dawn l-affarijiet. U qed jitkellmu ħafna drabi dak iż-żmien id-dialett kien pratikament naturalissimu, ġifieri jitkellmu bid-dialett. U li qed nagħmlu huwa minn dawn l-intervisti twal li mhux dejjem huma ta' kwalità tajba importanti ngħidulhom, ġifieri dawk kienu jagħmlu. Minħabba li għadda. Eżatt, ġifieri bir-reel to reel tapes kienu jagħmluhom kbir, ġifieri. Tliftu ħafna minnhom?
Le ġifieri hemmhekk qegħdin imma l-kwalità mhix dejjem tajba, ġifieri biex intik idea. Biex tagħmilhom fuq is-sit u dak li jkun jismagħhom sew għar-riċerka tiegħu għall-interess Għandik tiegħu. idea, ġifieri jkunu jintervistaw raħal u f'daqqa waħda tisma' jew xi ħadd fit-triq u tisma' n-naċ għaddejjin allura li qed jgħidu m'intix tisimgħu. Jew għax hija parti mir-realtà ta' dak iż-żmien hija gost ukoll hija parti. Jew hemm intervista mat-taħħan u għamil mitħna d-dejja. Memx il-kwalità tal-lum, tal-istudio tal-lum. Bissu ma interessanti, ġivri kif najdu. Daw, imqar in-naċ għaddejjien fl-isfond, jatuna, jiftħunna, ħaj, importanti, tal-ħajja ta' dak iż-żmien. Ġivri daw għandhom valur li huwa lil mill-lingwa u mid-dialett, għandhom valur kulturali, antropoloġiku, storiku, soċjali, ġivri importanti ħafna. U dawn qegħdin bil-mod il-mod nażlu biċċiet minnhom u ntellawhom fis-sit dan il-mod. U dak li jkun jista' jisma' dialett kif kien 50-60 sena ilu u kif inhu llum. U hemm it-traskrizzjoni wkoll u x'hekk. Jiġifieri dak li jkun jekk ma fehem xi ħaġa jista' jfittex u jara x'kienet jintqal. Iva, mhux kulħadd kultant bid-dialett ma tifhimx eżatt jekk ma tkunx espost jiswa dialett jista' jkun li ma tifhimx eżatt x'qalu. U hemmhekk nagħmlu traskrizzjoni mhux ortografika bl-ortografija tal-istandard, tal-Malti standard. Eżattament kif qed b'ortografija jiġifieri dan jekk qed jgħid duk ir-ruġal. Eżatt, aħna nikbu duk mhux dak, pereżempju. Eżatt. U dan il-proġett għadu għaddej, naħseb l-istudenti għadhom qed jaħdmu fuq id-dialetti u jaraw l-lum il-ġurnata kif qed jintużaw u x'qed jintużaw miż-żgħażagħ f'liema kuntesti ma' min fuq l-imsuġġetti eċetera. U dak li jsibu qed jittella fuq is-sit ukoll mhux hekk. Apparti il-mappa tal-ħoss, għax aħna meta nitkellmu fuq dialett jisu bla maridu morru fuq il-ħoss, le fuq l-aċċent għax dak li tal nisimgħu, jiġifieri li dak issir duk u li raġel issir ruġol jew ruġel. Imma hemm element ieħor, il-kliem. Il-kliem jinbidel minn raħal għal ieħor u dak li jkun jista' għandna taqsima semmejnija isma' għax tista' tisma' dialett. U għandna taqsim oħra li semmejnija ara għax tista' tara id-dialett. Tara x'tara, tara l-kliem kif jinbidel minn raħal għal ieħor. U din hija wkoll hija riċerka li saret bis-saħħa ta' numru ta' studenti tad-dipartiment li intervistaw bejwieħed ieħor mhux bejwieħed ieħor, jiġifieri għandna 40 ruħ minn numru ta' rħula, sissa biżna 30 raħal l-idea li nduru l-irħula kollha ta' Malta u Għawdex. Tieħu żmien u bħalissa bl-imxejja. Naqsa xi iktar diffiċli. Ħafna drabiet intervistaw l-anzjani, anzjani li twildu trabbew f'dak ir-raħal ħalli kemm jista' jkun ikollna qisu l-verżjoni awtentiċi ngħidu hekk. Il-verżjoni awtentika ta' kif tintuża f'dak ir-raħal. U dak li jkun jista' pereżempju ħanipprova niftakar eżempju partikolari. Jista' jafas fuq il-kelma saqqu sewwa u jara li f'Malta kważi kulħadd juża saqqu. Imma malli titla' naħa tal-mellieħa u Għawdex iktar tara li tintuża l-kelma mitraħ. Sewwa jista' jkun f'Malta għandek xi lokalitajiet li jużawha ftit, allura f'dil mappa tista' tara il-kuluri kanġu ġifieri fejn jkun hemm il-ħmura ġifieri jintuża bil-qawwi. Iktar ma ikanġi fl-isfar inqas jintuża jew abjad ma jintuża pratikament xejn f'dik il-lokalità. Jew inkella il-petne naraw li f'numru ta' lokalitajiet l-iktar f'Malta jintuża petne, speċjalment in-naħa tal-Belt u tal-Kottonera, imma fl-irħul iktar tradizzjonali u f'Għawdex iktar naraw li jintuża iktar moxt. U nistgħu allura b'daw il-mapep naraw li ma' lokalitajiet jużaw terminu jew ieħor. Tajjeb, fadlilna ftit ħin imma ma nixtieqx naqbeż dan il-proġett għax qalbi ħafna. Naf li qed taħdmu fuq proġett ta' letteratura, għax ma tantx semmejnija letteratura llum, ta' intervisti mal-kittieba ta' palissa ta' sittinijiet u risqina l-palissa. Però apparti minn hekk dawn il-filmati tajjeb ngħidu li qegħdin fuq il-portal, però apparti minn hekk ħaġa sabiħa ħafna wkoll hemm ħafna intervisti li saru qabel fis-sittinijiet jidhirli u xekk minn Ġużea Kolina hemm ħafna minnhom ma' diversi kittieba ta' dak iż-żmien u anke fuq suġġetti importanti bħal Kantilena u bħal De Soldanis ngħidu aħna. Tkellimna ftit fuq dan il-proġett? Mit-taqsima tal-arkivju. U f'dan l-arkivju nippruvaw niġbru ħafna materjal li jew li writna minn żmien Aquilina jew li qegħdin nagħmlu bħalissa. Waħda interessanti naħseb hi l-intervisti mal-awturi.
Aquilina kien beda dak iż-żmien jagħmel intervisti. Naħseb l-istess apparat li kien juża biex imur jirrekordja madwar Malta Għawdex. Kien jintervista l-awturi ta' żmienu, jiġifieri hemm intervisti imprezzabbli ma' Dunkarm, ma' Rożar Briffa, ma' Carmen Vassalo, ma' Mary Mejla, dawn huma ta' valur storiku. Naħseb forsi l-unika ħaġa li għandna biex nisimgħu lil daw il-kittieba, nisimgħu leħinhom, nisimgħuhom jaqraw il-poeżiji tagħhom xogħlijiet tagħhom. Diġà naħseb ngħid jiena kważi jaqbdek il-Bart tisma' l-Aquilina jitkellem, għax għandna l-Aquilina nafuh mill-kitbiet tiegħu li tismgħu jitkellem. Iktar u iktar imbagħad tisma' l-Dunkarm, tisma' Rożar Briffa jaqra lill-ommi fl-istess xahar meta nsersat kienet mietet ommu, ġifieri anki jien naħseb dawn għandhom jintużaw ħafna fl-iskejjel ukoll, jiġifieri li importanti li niltaqgħu mal-poeżiji tagħhom, imma ħafna drabi niltaqgħu mal-poeżiji tagħhom mill-ktieb ma li tisma' lilhom jaqrawha, ġifieri għall-istudenti tkun esperjenza differenti. Dik hija esperjenza. U aħna komplejna f'dan l-ispirtu, ġifieri bis-saħħa tiegħek u ta' Bernice. Magra, iva, importanti nsemmuha wkoll. Bdejna intervistaw l-awturi ta' żmienna. Bdejna minn dawk tal-moviment aw mill-letterarju le jagħmel sens għax huma l-ikbar le huma l-iktar li kontribwew fi żminijietna. U tista' titkellem iktar inti ġifieri fuqha. Eżatt, risqin lej il-preżent saru 10 intervisti ma' kittieba tas-sittinijiet u issa kull ma jmur iktar risqin lej il-preżent. U nisimgħu jitkellmu fuq kunċetti bħal letteratura u fuq il-kitba, l-proċess tal-kitba, imma importanti nisimgħu jaqraw ix-xogħlijiet tagħhom ta' proża, ta' poeżija. Ekku, tkellimna ħafna, semmejna ħafna affarijiet, ħafna proġetti li għan iktar ħin għax id-Dipartiment tal-Malti jaħdem fuq tant proġetti li sija u nofsija mhux biżejjed biex niddiskutuhom kollha. Imma grazzi ħafna tal-li tajtna daqsxejn din it-toma tal-paġna tal-portal malti.mt u grazzi tal-li ħdimtu fuq dan il-proġett biex hemm ħażna diġitali online jiġri jista' kull min jixtieq jista' jmur ifittex dan il-portal malti.mt jista' jfittex ukoll fuq il-paġna tad-Dipartiment tal-Malti u anke tal-Għaqda tal-Malti biex nippromovu x-xogħol tad-Dipartiment hemmhekk sabiex jara x-xogħol li qed isir kontinwament mid-Dipartiment tal-Malti u mill-istudenti tal-Malti. Grazzi tal-naqgħu magħna llum, tistgħu issegwu l-Għaqda tal-Malti fuq il-paġna tagħna fuq Facebook Għaqda tal-Malti, fuq ktib.org.mt is-sit tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb issibu wkoll il-kotba li għandha l-bejħ l-Għaqda tal-Malti. Grazzi.